Caruana Turner 24 sena minn Birkirkara ġie kkundannat 3 snin ħabs u tteħditlu l-liċenzja għal sentejn oħra wara li tajjar 8 persuni f'San Ġiljan illi wieħed minnhom kien miet waqt li kien xurban. L-inċident seħħ fis-6 ta' Lulju tal-2018 u kien ħasat il-ħajja ta' Tim Scholten ta' 19 sena li eventwalment tilef il-battalja mal-mewt kawża tal-ġrieħi illi ġarrab. Caruana Turner instab ħati li kkaġuna l-mewt ta' persuna b'negliġenza li weġġa seb oħra li saq b'mod perikolus u li saq taħt l-influwenza tax-xorb. Il-karozza ta' Caruana Turner kienet qed tinstab b'veloċità ta' 100 km/siegħa meta tilef il-kontroll tagħha u spiċċa fuq il-bankina. Apparti illi tajjar 8 persuni, Kkaġuna ħsara wkoll fl-għamara tat-triq. Caruana Turner kien ipprova jaħrab minn fuq il-post u l-Qorti semet ukoll illi ta' dettalji folots lill-Pulizija. Il-Qorti qalet ukoll illi hu ċar li dan kollu kien riżultat ta' negliġenza tas-sewwieq u l-fatt li kien għadu żgħir fl-età u kellu kondotta nadifa ma tnaqqas bl-ebda mod il-gravità tal-każ. Il-Maġistrat Gabriella Vella ordnat ukoll biex Caruana Turner iħallas 3,398 euro fi spejjeż tal-Qorti. Esperta mill-Europol qalet li dan mhux xhur biex setgħu jiftħu u jużaw il-mowbajl ta' Jurgen Fenek, il-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Dan ħareġ kif komplet tinstema' il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ. Hawnhekk l-esperta Julia Toma spjegat li qalbidu il-proċess sar kollu fil-kwartieri tal-Europol fl-Olanda u sar l-istess proċess fuq il-mowbajl ta' persuna oħra maħsub li hu l-kaptan tal-jott ta' Fenek. Fil-qorti nistema' wkoll mingħand tekst uffiċjal tal-Pulizija li kienu wkoll parti mill-skwadra ta' kontra droga li ħarġet ordni biex jiġu arrestati żewġ persuni li kienu abbord bastimenti li twaqqaf mill-armata f'Porto Maso. Intqal ukoll li fuq il-post dan sab lil Fenek u l-kaptan abbord. Fenek infurmat li kien se jiġi arrestat. Intqal ukoll illi wara illi l-eks uffiċjal identifika lilu nnifsu Fenek qal aħjar biex m'għandumux.